kif wasalna fl-aħħar ġimgħa tal-kampanja elettorali, il-Partit Laburista għandu skedati aktar attivitajiet kbar tal-massa fil-jiem li ġejjin. L-ewwel minn dawn ippreparati se jkun Masreli nhar il-Ħadd li ġej fl-10 ta' filgħodu fiż-Żejtun. Minn barra hekk il-kunċert Together in Concert li sentejn ilu niżel tajjeb ħafna man-nies issa se jkun qed jirritorna l-ħamis li ġej 6 ta' Ġunju biex itemm bil-kbir il-kampanja Is-Saħħa lil Maltin. Għal dan l-avveniment għad ta' kumitati lokali tal-Partit Laburista qed jorganizzaw trasport inkluż mill-Gżira Awċija bix-xarabanks li jitilqu miċ-Ċirkewwa. Biex ikollna aktar stampa ċara ta' wieħed x'għandu jistenna minn dan l-avveniment, One News tkellem ma' Clint Bajada li qasam tarif dwar se jkun qed jinvolvi dan il-kunċert. Dinja ħatkun attività mimlija mużika u divertimenti. Ġifieri aħna qed insejħu lil kull min b'xi mod jew ieħor kien magħna f'dil kampanja kif nafu kellna mijiet ta' nies li naqdu magħna kuljum f'kull lokalità differenti sabiex jiġu u jaraw kunċert spettakolari. Ser ikollna palk mill-akbar u mill-isbaħ b'numru ta' artisti fejn l-artisti lokali jinaqdu flimkien. Normalment biex tara kunċert dat-tip titħallas il-flus. Imma l-Partit Laburista qed itieħ b'xejn għal dawk in-nies li jixtuq jinaqdu magħna fl-MFCC propju nhar il-ħamis li ġej 6 ta' Ġunju. U għatenna jappella biex in-nies jinaqdu fl-MFCC nhar il-ħamis li ġej biex il-kol flimkien intemmu l-kampanja Is-Saħħa lil Maltin. Ser tkun orkestra immexxija minn Kevin Abela, maestro Kevin Abela, ser ikonna mużiċisti li kulħadd jafhom, kanzunetti ġodda li ma kenniex f'Together in Concert fl-edizzjoni ta' sentejn ilu, u allura ser nippruvaw noħolqu kunċett interessanti biex dak li jkun ikollu jisma' mużika partikolari, il-mużika li aħna għażilna, l-playlist li aħna għażilna ħatkun għal-widna ta' kulħadd, ġifieri kemm żgħażagħ, kemm dawk anzjani, kemm familji ħajjieħdu gost isegwu żgur xi kanzunetta favorita tagħhom. U mbagħad naturalment il-qofol ta' din l-attività ser ikun id-diskors tal-Prim Ministru Robert Abela.